Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj, xtaqt nieħu waħda minn dawk li nsejħulhom it-twissijiet, l-ammonizzjonijiet illi jikteb San Franġisk t'Assisi. X'inhuma dawn it-twissijiet, x'inhuma dawn l-ammonizzjonijiet? Hekk meta l-aħwa minuri il-Patrijiet Franġiskani hekk bdew jikbru fin-numru, Franġisku ovvjament ħass il-bżonn illi jiġborhom flimkien minn mument għal ieħor fis-sena f'dak li aħna nsejħulu l-kapitlu. U hemmhekk San Franġisk bħal missier tajjeb kien ħoss il-bżonn illi anke lil patrijiet jagħtihom xi twissija, jagħtihom xi ċanfira, jikkorreġi n-nuqqasijiet tal-aħwa fih dan il-Fraternità Franġiskana. Turin eżistija l-bżonn li aħna jkunna l-bżonn fil-mixja tagħna, fil-ħajja tagħna fl-ispirtu. Illi xi kultant xi ħadd f'isem il-mulej jiftħilna għajnejna għaliex inkunu qegħdin niżvijaw xi ftit b'mod jew b'ieħor. U dawn it-twissijiet, uħud minn dawn it-twissijiet li kien jagħti San Franġisk ġew miġbura f'kitba li ma kitibix hu, ma kitba li kitiba ħadd ieħor, imma li tagħtina dak it-twissija, it-teġġiġa hekk dak li kien jgħallem San Franġisk t'Assisi. Ħaġa li sejrin naraw, forsi kieku jkollkom it-test ta' din it-twissija, ħallum ħan meditaw ftit fuq l-ewwel waħda. Tkun quddiem għajnejkom tinnutaw kemm fihom ċitazzjonijiet mill-kelma t'Alla, kwotazzjonijiet mill-Bibja, mod partikolari mit-Testament il-Ġdid. Din turina eżistija kemm San Franġisk kien bniedem illi kien il-kelma t'Alla mixrub fiha, kien maħtuf mill-kelma t'Alla. Jirraġuna mill-kelma t'Alla, jitlob bil-kelma t'Alla, jaħseb bil-kelma t'Alla, jaħseb fil-kelma t'Alla. Hekk il-Vanġelu sar letteralment xi ħaġa li l-Franġisku ħatfu kompletament. U allura dak li jgħid bażikament San Franġisk meta jitkellem ikun il-Vanġelu li jerġa' jagħtih lura dak li hu jkun ħaf it-talb, jerġa' jagħtih lura lill-aħwa, jagħtih lura lin-nies u jaddattaħ ċirkustanzi partikolari li jkunu għaddejjin minnhom, jikkwota siltiet li jkunu relevanti, bżonjużi għal dak li hu jrid jitkellem minnu. U din l-ewwel ammonizzjoni, l-ewwel twissija illi nsibu f'dawn it-twissijiet ta' San Franġisk, dawn nsibuhom anke pubblikati bil-Malti. L-ewwel waħda titkellem dwar il-ġisem tal-mulej, dwar l-Ewkaristija. Hekk San Franġisk li jiġbed l-attenzjoni dwar x'inhu qasijiet fi żmienu li kienu jmorru kontra l-Ewkaristija. Biex knisja tiġġedded eżistijaj. Fil-ħajja ta' San Franġisk l-Ewkaristija kienet ċentrali. U anke fi żminijiet neżistijaj. Niftakru il-Papa Giovanni Paolo II kien ħallinna enċiklika sabiħa ħafna il-Knisja tgħix bl-Ewkaristija. Il-Knisja li titwielet mill-Ewkaristija. L-Ewkaristija fil-qalba tat-tiġdid kollu tal-ħajja tal-Knisja. L-Ewkaristija meta nifhmuha fid-dimensjonijiet kollha tagħha, mhux isa xi devozzjoni li mmorru għal qudies, imma dak kollu l-Ewkaristija tfisser. Maħnis se nagħmlu katakezi fuq l-Ewkaristija llum, però ħa naraw hekk ftit x'insights x'dawl jagħtina San Franġisk fit-twissijiet illi juta lil sħabu l-patrijiet. Ħa naqra hija ftit twila, imbagħad se nieħu xi aspetti minnha u nirriflettu ftit dwarhom. Mela, San Franġisk t'Assisi jgħid hekk. Il-mulej Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu: Jiena u triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll il-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: Mulej, urina l-Missier jkun biżżejjed għalina. Ġesu jieġbu: ili daqshekk magħkom Filippu, u int għalhekk ma raftnix, min ra lili ra lill-Missier. Il-Missier jammar f'daw li ħadd ma jista' jirsaq għalih.
u Alla huwa spiritu. U lill-Alla ħadd qatt ma rah. Għalhekk ħadd ma jista' jarah ħlief fl-ispirtu, għaliex hu l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswal xejn. Imma billi hu daqs il-missier liben ħadd ma jista' jarah bħalma jarah il-missier u bħalma jarah l-Ispiritu Santu. Daw kollha li raw il-mulej Ġesus skont l-umanità u ma rawx u m'emmnux fih skont l-Ispirtu u d-divinità li hu tassew liben ta' Alla huma kundannati. Skużawni. Issa hekk ukoll jiġri lil daw kollha li jaraw is-sagrament ikkonsagrat bil-kliem il-mulej fuq l-artal fidejn is-saċerdot taħt iġbijat tal-ħobs u l-inbit u ma jarawx u ma jemnux kont l-Ispirtu u d-divinità li hu tassew il-ġisem u d-dem tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Huma ikkundannati. Hekk jiġdu l-aktar hu lin-nifsu li jgħid dan huwa ġismi u d-dem tal-patt il-ġdid. U kull min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem. U l-Ispirtu tal-mulej għalhekk li jgħix fil-fidili tiegħu li jirċievu l-ġisem u d-dem tal-mulej. L-oħrajn kollha li ma jaqsmux mill-istess spiritu u jistħajlu li jirċevuh, ikunu jieklu u jixorbu l-kundanna tagħhom infushom. Għalhekk intom bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom? Għaliex ma tarfux il-verità u temnu fl-iben ta' Alla? Araw kuljum jumilja ruħu, bħal meta mitron irjali ġie fil-ġuf tal-Verġni. Kuljum u jiġi għandna f'dera umli. Kuljum jinżel meħdan il-missier fuq l-artal fidejn is-saċerdot. Kif wara lilu nnifsu lill-apostli mqazza f'ġisem veru, hekk issa juri ruħu lilna fil-ħobs imqaddes. U kif huma raw biss il-ġisem tiegħu bl-għajnejn tal-ġisem, xorta emnu li hu kien Alla, hekk kif ikkontemplawh bl-għajnejn tal-fidi. Ejjew aħna waqt li naraw ħobs u mbid bil-għajnejn tal-ġisem, naraw u nemmnu bisħieħ li huma l-ġisem u d-dem l-aktar qaddisa tiegħu, ħaj u veru. U bekk il-mulej u dejjem mal-fidili tiegħu. Kif hu stess jgħid, araw jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. F'dawn il-sentenzi sistijie miktubin minn San Franġisk Assisi, din it-twissija li jagħti dwar l-Ewkaristija, hekk naraw li San Franġisk ipoġġi ċerta enfasi fejn tidħol l-Ewkaristija. Il-punt ta' tluq tiegħu tibqa' il-persuna ta' Ġesu. Il-persuna ta' Ġesu li hija t-triq għalant Alla missierna. Il-persuna ta' Ġesu li toħodna għand Alla il-missier fil-mixja tal-ħajja tagħna. Ek San Franġisk ara filli Ġesu il-missjoni tiegħu fuq dil-art kienet li jiġi wassalna l-imħabba tal-missier lejna. U riet illi bil-passjoni l-mewt il-qawmin tiegħu u blotja tal-Ispirtu Santu aħna f'Ġesu insiru uliet Alla. Li ngħixu ta' uliet Alla, mhux biss li nkunu uliet Alla permezz tal-Magħmudija, imma li ngħixu ta' uliet Alla. Franġisku fehem li l-triq waħdanija m'hemmx triq oħra ħlief Ġesu. M'hemmx triq oħra ħlief Ġesu. M'hemmx triq oħra ħlief Ġesu. It-triq waħdanija hija Kristu li joħodna għand il-missier. San Franġisku mbagħad wara li għamel dan l-enfasi ġifri l-Ewkaristija Franġisku qed ipoġġiha f'dan il-kuntest. Il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija, l-Ewkaristija hija t-triq il-mezz li aħna naslu għand Alla missierna. Ta' min jinnota eżisti li fiċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa, il-Quddisa hija talba
li hija indirizzata lill-Alla il-Missier. Fil-fatti innutaw it-talbiet kif jibdew tal-Qudiesa u Alla ta' dejjem li tista' kollox. Imbagħad jagħlqu bibnek Ġesu Kristu Sidna. Jiġifieri huma indirizzati kollha lill-Alla il-Missier. Għaliex il-Qudiesa hija t-talba ta' Ġesu innifsu. L-imbagħad aħna bħala Knisja, bħala komunità, fil-sejħat differenti tagħna minn bħala saċerdot, minn bħala lajk, nidħlu fit-talba ta' Ġesu. Jew aħjar, l-Ispirtu Santu idaħħalna fit-talba ta' Ġesu lill-Missier. Eżisti l-Ewkaristija l-Qudiesa dik li. Il-kurunella tal-ħnina divina li Ġesu tal-il Santa Faustina u li hija diffuża b'mod popolari ħafna fi żminijietna, imħeġġa anke mill-Papiet, hija l-istess ħaġa. Ftit nies li realizzaw li t-talba tal-kurunella tal-ħnina divina mhijiex indirizzata lil Ġesu, mhijiex, hija indirizzata lill-Alla il-Missier. X'ngħidu fil-kurunella? Missier etern, nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità, tibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija l-nubit tagħna u dawk tad-dinja kollha. Mela il-Missier etern x'qed nofrulu? Il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità. Dak huwa t-tagħlim tradizzjonali tal-Konċilju ta' Trentu kif jirreferi għall-Ewkaristija. Fl-Ewkaristija Ġesu huwa preżenti bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità. Mela, fil-Kurunella tal-ħnina divina, x'inhu l-ispirtu tat-talb? Nindirizzaw lill-Missier, noffru l-Ewkaristija. Għalhekk il-Kurunella tal-ħnina divina hija estensjoni biex ngħidu hekk ta' l-Ewkaristija, ta' ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. L-istess ħaġa mbagħad il-Kurunella tkompli fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ma ngħidux ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek, kieku ngħidu fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek, it-talba tkun indirizzata għal Ġesu. Imma xi indirizzata l-Alla l-Missier, il-Kurunella tal-ħnina divina, aħna fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu minn qed ngħidulu Missier, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ta' Ġesu, ħenna lina u għad-dinja kollha, kemm sabiħa. Forsi ftit li realizzaw xi ħud jaħsbu li hija talba indirizzata għal Ġesu, le hija indirizzata l-Alla l-Missier u Ġesu għax hu biss jista' joħodna għand il-Missier. Allura l-Ġesu nfakruh kontinwament f'dak li għamel ibnu għalina fuq is-salib, f'dak li għamel Ġesu għalina kontinwament fl-Ewkaristija. U San Franġisk jitlaq anke f'din l-istess spiritu. San Franġisk għandu biex ngħidlek spiritwalità trinitarja li kollox irid joħodna ant il-Missier. L-Ewkaristija fil-qalba tal-ħajja nisranija trid wassalna ant Alla il-Missier. Imbagħad San Franġisk wara li għamilha ċar li Ġesu huwa l-uniku triq ant il-Missier, jgħidilna xi ħaġa dwar il-Missier. Jgħidilna isma' il-Missier jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq lejh, lill-Alla għadu ħadd ma rah. Għalhekk ħadd ma jista' jrah fl-ispirtu għax hu l-ispirtu li jagħti l-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Mela t-tieni punti li Franġisku jagħmel jgħid isma' aħna l-Missier, Alla l-Missier huwa d-destinazzjoni tagħna. Però dan Alla l-Missier aħna ma nistgħux insiru nafuh bil-qawwa tagħna. Huwa ħafna differenti minna. Nistgħu nsiru nafu l-Missier fl-Ispirtu Santu. Araw teoloġija trinitarja ta' San Franġisk mela l-Missier permezz ta' Ġesu fl-Ispirtu Qaddis. Fl-Ispirtu Qaddis. Kemm importanti eżisti li aħna nagħtu il-peace, ir-rowl, ninfetħu iktar għall-Ispirtu Santu. Mhuwiex biss il-Missier permezz ta' Ġesu imma fl-Ispirtu Qaddis. Għandna bżonn il-ħidma tal-Ispirtu Santu ġewwa fina li taħdem kontinwament biex lilna tlaqqana u turina il-wiġġ veru ta' Alla. Mingħajr l-Ispirtu Santu, jgħidilna San Pawl, ħadd ma jista' jgħid li Ġesu l-mulej. Mela mingħajr l-Ispirtu Santu ħadd ma jista' mhux jgħidha bil-kliem, ħadd ma jista' jaċċetta lil Ġesu bħala il-mulej, is-sid, is-salvatur tal-ħajja tiegħu. L-Ispirtu Santu jwassalna biex naċċettaw lil Ġesu u Ġesu iwassalna għand il-Missier. Ma Franġisku jkompli jgħid immela billi hu
daqs il-missier, l-liben ħadd ma jista' jarah bħalma jaraħ il-missier u bħalma jaraħ l-Ispirtu Santu. Kemm sabiħa din l-arfin profond ta' San Franġis. San Franġis qed jgħid. Qed jgħid issa, il-missier Ġesu huwa traqant il-missier number 1. Number 2 qed jgħidilna il-missier ħadd ma jista' jarfu ħlief permezz tal-Ispirtu Santu. Imma jgħidin nisma' billi Ġesu huwa daqs il-missier għax huwa Alla, kalli l-Ġesu. Aħna ma nistgħux narfuh bil-qawwa tagħna, però qed jgħidilna hemm tnejn illi l-Ġesu jafuh tajjeb. Hemm tnejn u dinha vera sabiħa żestijej. Il-missier jaf lill-liben u l-liben jaf il-missier. U l-Ispirtu Santu jaf lil Ġesu, mela San Franġis jgħidilna isma'. Il-missier ħares lejn il-Ġesu u l-Ispirtu Santu jħares lejn Ġesu. San Franġis ta' spiss jura b'din it-twissija l-kelma jara. Imma billi hu daqs il-missier liben ħadd ma jista' jarah bħalma jaraħ il-missier u bħalma jaraħ l-Ispirtu Santu. Ejjew hekk nagħmlu daqsxejn ftit din ir-riflessjoni. Kif jaraħ il-missier liben? L-Ispirtu Santu kif iħares lejn Ġesu, kif jarawh? Hekk forsi l-ħarsa tagħna umana lejn Ġesu fil-faqar u l-limitazzjoni tagħna, forsi tiffoka aħna rridu xi santa, xi immaġni l-iktar li tiġbaħ il-Ġesu. Hekk Ġesu l-Santa Fawstina kien qalilha lil ħarsa tiegħu fi ġbija tal-ħdana divina, hija l-istess ħarsa li kellu fuq is-salib għalina. U nafu kemm l-għajnejn il-ħarsa ta' ġbija tal-ħdana divina tippenetra l-lupa għax ħarsa mela kellu Ġesu għalina. Aħna nixtiequ umanament insibu dik is-santa, dak il-wiċċ, il-volto santo ta' Ġesu, il-wiċċ vera tiegħu. Però hemm santa, hemm ikona li jpeġġiha il-Missieru l-Ispirtu. U kellna aħna xi darba nitolbu l-grazzja, tgħidlu Missier, għatini ftit momenti il-ħarsa tiegħek fuq Ġesu. Il-Spiritu Santu, għatini għal ftit sekondi l-ħarsa tiegħek fuq Ġesu. Kieku il-Missieru l-Ispirtu Qaddis, hekk mod biex niftehmu ħanejda di, kellhom jisilfuna ftit in-nuċċali tagħhom biex naraw il-Ġesu kif iħarsu huma. Kieku x'differenza l-ħarsa tagħna tkun eżistijej minn kif inhi l-ħarsa tagħna. In-nies tad-dinja llum kif iħarsu lejn Ġesu. U min ħares lejn Ġesu jgħidlu sempliċement bniedem, u min irid jaqla stejjer fuq Ġesu, u min irid joħroġ films fuq Ġesu favur u kontra. Xi drabi insibu hekk persuni llum qed joħorġu ħafna films kontra Ġesu, affarijiet li waqgħu ċajt il-Ġesu. Hekk nies li l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu hija sempliċiment dan kien sempliċi bniedem ma kien xejn aktar. Nietu spiċċa kellu filosofija tajba, kellu raġunamenti tajjeb, bniedem li għamel il-ġid, imma isma' m'hemmx differenza bejn Ġesu u bejn xi fundatur ta' reliġjon oħra. Aħna noqogħdu attenti jeżisti anke li ma ninqabdux f'dawn il-mentalitajiet. U fl-istessin noqogħdu attenti li anke l-ħarsa tagħna fuq Ġesu, anke aħna li nemmnu fih li hu liben Alla, noqogħdu attenti li l-ħarsa tagħna ma tkunx wisq umana u superfiċjali. Imma Franġisku qed jgħidilna isma' biex tifhmu l-Ġesu fil-verità għandkom bżonn il-ħarsa tal-Missier u l-ħarsa tal-Ispiritu Santu. Allura San Franġisk qed jgħidilna isma' issa ġej għat-tielet punt tiegħu. Daw kollha li raw il-mulej Ġesu skont l-umanità u ma rawx u m'emmnux skont l-Ispirtu d-divinità li hu tas-sew liben Alla huma kundannati. Ċed jgħid Franġisk, qed jgħid isma' meta Ġesu ġie fostna fid-dinja, il-ħarsa tagħna ma kellix tkun waħda umana, irdu nħarsu lejn Ġesu fl-Ispirtu. Skont l-Ispirtu, skont ma l-Ispirtu Santu jagħtina kemm għandna bżonn noqorbu eżistijej. Ma nifqux u nħarsu lejn mulej b'mod uman, imma inħarsuh fl-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu jrid jagħtina d-dawl biex narfu l-Ġesu. Issa Franġisku qed jgħidlek isma'. Bħal ma nkan nies fi żmien Ġesu kellhom bżonn l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex il-Ġesu ma jarawh biż bniedem imma jarawh bħala Alla. Inti tidna anke llum
Meta nħarsu lej l-Ewkaristija għandna bżonn li mhux biss nemmnu li dik hija ħobs u imbit, imma għandna bżonn li naraw fil-ħobs u l-imbit il-preżenza ħajja reali ta' Ġesu, u dan nistgħu nagħmluh bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, mhux bil-qawwa tal-moħħ tagħna, tal-loġika tagħna. Isimgħu kif ikomplija. Issa hekk ukoll jiġri lil daw kollha li jaraw is-sagramenti konsagrat bil-kliem il-mulej fuq l-artal f'idejn is-saċerdot taħt ix-xbijat tal-ħobs u l-imbit. U ma jarawx u ma jemnux skont l-Ispirtu u d-divinità li ju tassew il-ġisem u d-dem tal-mulej tagħna Ġesu Kristu huma kkundannati. Mela l-punt ta' Franġisku għadan. Aħna l-ħarsa tagħna lejn Ġesu fl-Ewkaristija ma tix tkun ħarsa umana, imma ħarsa skont l-Ispirtu Santu. U dan eżisti Franġisk qed jagħmlilna din bħala bniedem sempliċi. San Franġisk ma kienx bniedem mistudja teoloġija, kien bniedem li ħabb il-Ġesu. U biex ngħidu hekk it-teoloġija kollha tiegħu kollha teoloġija tax-xjenza tal-imħabba. Hija teoloġija tal-maħbubin, teoloġija tal-qaddisin, teoloġija tal-maħbubin. Illi jaf li jista' jħares lejn Ġesu fil-ħarsa tal-Ispirtu u jkun l-Ispirtu li jarraflu minnu Ġesu. U allura eżisti jekk forsi intom għandkom xi dubju fil-preżenza reali ta' Kristu fl-Ewkaristija. Aktar mill tippruvaw tikkonvinċu lilkom infuskom li mhux se jirnexxielkom, aktar mill tippruvaw tikkonvinċu l-moħħkom li mhux se jirnexxielkom, jitolbu l-Ispirtu Santu li jikkonvinċikom. Irridu nersqu għall-Ewkaristija fl-Ispirtu Qaddis. Franġisku jagħtina fil-fatti żewġ xhieda għall-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija. L-ewwel xhieda min hi? Hekk jiġdu l-aktar u lin-nifsu li jgħid dan huwa ġismi u d-demm tal-patt il-ġdid. U kull min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem. L-ewwel xhud huwa Kristu nnifsu. Il-kelma tiegħu hija xhieda għalih innifsu għax qal dan u ġismi. It-tieni xhud minnu? Isma'. U l-Ispirtu tal-mulej għalhekk li jgħix fil-fidili tiegħu li jirċievu l-ġisem u d-dem tal-mulej. It-tieni xhud tal-Ewkaristija u l-Ispirtu Santu. L-ewwel Ġesu nnifsu u mbagħad l-Ispirtu Qaddis. San Franġisk jagħmilha ċara. U l-Ispirtu tal-mulej għalhekk li jgħix fil-fidili tiegħu li jirċievu l-ġisem u d-dem tal-mulej. Meta aħna nitqarbnu eżistijej, kull tqarbina hija għotja oħra tal-Ispirtu Santu. Għaliex meta aħna nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija ġewwa fina, Ġesu jimlina u jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Jekk aħna rridu nimtlew u niġġeddu fl-Ispirtu Santu bħala nsara u nsara kattoliċi, il-qudiesa, il-liturġija, it-qarbin imqaddes huma il-mument meta aħna nistgħu nirċievu dejjem Pentekoste. L-ikbar grazzja eżistijej li tistgħu titolbu l-Ġesu wara li titqarbnu hi li tgħidlu Ġesu imlini mill-ġdid bl-Ispirtu Santu. L-ikbar grazzja li aħna nistgħu nitolbu hu id-don tal-Ispirtu Santu. La li nfiqu, la li nirranġaw, la li nkunu missjonari, la li nevanġelizzaw, l-Ispirtu Santu għax imbagħad hu jagħmel dak kollu fina. U Ġesu hekk irid, Ġesu ġi fina fl-Ewkaristija biex kif daħal fiċ-ċenaklu fl-Apostli ħajr xulxtat u jgħidulhom ħudu l-Ispirtu Santu, hekk fl-Ewkaristija ħaj jiġi fina jagħtina l-Ispirtu Qaddis. Il-Knisja dan titolbu fil-talba Ewkaristika tagħha. Għamel daw kollha li jitqarbnu bil-ġisem u d-demm Qaddis tiegħu jimtlew bl-Ispirtu Santu u jsiru ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Din eżisti ejjew nożżuha. Meta nifhmu minnu l-Ispirtu Santu u kif Ġesu jrid jagħtina l-Ispirtu Santu, Ġesu jrid ikompli jagħtina l-Ispirtu Santu permezz tas-sagramenti, mhux biss tal-Magħmudija u l-Griżma tal-Isqof, imma fis-sagramenti kollha. Franġisku tas-Sisi jurina li aħna nistgħu nirċievu l-Ispirtu Qaddis permezz ta' tqarbin imqaddes. Din ma nix baqgħet nenfasizza. Għax xi drabi aħna nitolbu l-mulej ejja Spirtu Santu. L-Ispirtu Santu ma jiġix mill-ajru imma, l-Ispirtu Santu jiġi mill-kustat minn fut ta' Ġesu
li huwa simbolu tal-Ewkaristija. Eżisti, dak il-kustat minn fut u l-Ewkaristija, l-għajn li minna joħroġ kollox. Mill-Ewkaristija joħorġu l-grazzi kollha li għandha bżonn il-Knisja. Mill-Ewkaristija joħorġu grazzi kollha li aħna għandna bżonn fil-mixja tagħna, fil-parroċċja, fis-saċerdozju, fl-episkopat, fil-ħajja konsagrata, fil-movimenti tal-lajċi, fil-familja, fis-soċjetà. Lek Padri Pio kien jgħix iktar faċli li d-dinja tgħix mingħajr ix-xemx, u nafu li d-dinja mingħajr ix-xemx tispiċċja mill-aspett tax-xjenza. Ma Padri Pio kien jgħid tal-pjagi iktar faċli d-dinja teżisti mingħajr ix-xemx milli mingħajr l-Ewkaristija. Allura eżistijaj, meta Padri Pio jgħidilna dan ukoll, u ta' San Franġisk fehem il-bżonn tal-Ewkaristija. Allura Franġisku mbagħad jgħidilna għalhekk intom bnedmin, jekk din il-verità, intom bnedmin kemm se ddumu twebsa qalbkom għax ma tarfux il-verità u temnu fl-iben Alla. Arawh kuljum jumiljaruħu bħal meta Mitron Irjali ġi fil-ġuf tal-Verġni, kuljum jiġi għanna f'dera umli, kuljum jinżel minn dan il-missier fuq l-art tal-imqaddes. 3 darbiet Franġisku jenfasizza dak li għamil Ġesu għalina kuljum. Kuljum jumiljaruħu, kuljum jiġi għanna, kuljum jinżel minn dan il-missier fuq l-art tal-fehdejn is-saċerdot. Kuljum il-mulej għamil dan. Aħna mħeġġin eżistijaj biex kuljum narfu din il-verità u ma nwebsux qalbna. Dan li Franġisku jinfasizzanna qudiem dan li qed jagħmel Ġesu. Twebbis qalbek, tibqax tgħid imma jien ma jistħoqlix li nitqarben. Tibqax tgħid imma jiena m'għandix ħin għall-qudies ta' kuljum. Tibqax tgħid imma l-qudies hija boring. Ifhem. Itlob l-Ispirtu Qaddis inebħek u jurik. Xi drabi qed nitilfu eżistijaj kemm ħutna Maltin u Għawċin inqataw kompletament mill-qudies. Hija weġa kbira eżistijaj. Hija weġa kbira. Nies li jinqataw mill-lajn tal-ħajja. Kif jista' l-Ispirtu tal-Alla jammar fina meta aħna nitbedu mill-Ewkaristija? Kif jista' jkollna l-paċi fil-familji? Kif jista' jkollna l-imħabba? Kif nistgħu nsibu l-qawwa tal-maghfra, il-qawwa tal-fejqan meta qed inwebsu qalbna u nitbedu mill-Ewkaristija mqazza? Franġisku qed iħeġġiġna kemm se ddumu twebsu qalbkom. Hemmhekk jibgħu tas-Salm 4 vers 3, forsi dilmu li qed jgħidha lilek ibni binti kemm se ddum twebbes qalbek. Ejjew eżistijaj nieħdu dil-kelma ta' San Franġis tas-Sis illum. Ejjew ma nwebsux qalbna quddiem Ġesu fl-Ewkaristija, ejjew mmorru għandu u nħalluh ifejjaqna jimlina bl-Ispirtu tiegħu, nħalluh iħobbna, nħalluh jitrasformana